Il-pajjiż għandu jkollu pjan fit-tul sabiex jibqa' jkun kapaċi li jattira Niċeċ Ekonomiċi Ġodda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija għal dan waqt laqa mal-Malta Employers Association, l-MEA. Adrian Delija qal li pjan fit-tul wassal għal tkabbir ekonomiku sostenibbli u għal ħolqien tax-xogħol ta' kwalità aħjar. U qal li fl-aħħar snin pajjiżna ma kienx qed jattira setturi industrijali ġodda u għalhekk li qed jibqa' dipendenti fuq is-setturi li kienu inħolqu qabel. Il-President tal-Malta Employers Association, Dolores Sammut Bonnici, tkellmet dwar ir-riżors uman u kif sfortunatament għatfadal xogħlijiet fejn m'hemmx ħaddiema bil-ħiliet meħtieġa sabiex jagħmlu dawn ix-xogħlijiet. Dawn kienu il-kummenti tal-President tal-MEA fit-tmiem il-laqa. Il-kwistjoni ta' il-preżenza ta' ħafna foreigners ġo Malta. Min jgħid 30,000, min jgħid aħna nafu intruti ġifieri għax anke l-membri tagħna jikkoperaw f'din l-istatistika li jew xi 40,000. Issa dawn ma tixtieq tikkalkula l-40,000 biss, dawn min ħajkollu l-mara jġiba wara min ħajġib il-familja u qed ikollu effett jiġifieri sewwa il-renta li qed tola, sewwa l-iffullaġna li jkun hawn f'Malta u qed jaffettwana wkoll jekk ma nippjanawx sewwa ma nimmaneġġjawx sewwa din il-bidla jaffettwana wkoll anke fuq il-post tax-xogħol. Hija tkellmet ukoll fuq l-importanza ta' sostenibilità tal-industrija u li jkun hawn pjan fit-tul li jħares il-qudiem. Għal din il-laqgħa l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija kien akkumpanjat mill-kelliema tal-Oppożizzjoni dwar l-ekonomija, is-servizzi finanzjarji u l-innovazzjoni Kristi De Bono. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar id-dialogu soċjali, il-volontarjat, is-soċjetà ċivili u l-kuntatt man-nies Hermin Schiavone u mill-President tal-Forum tal-Intrapriżi Żgħar u Medji tal-Partit Nazzjonalista Andre Grek.